Norma, l-avventura tiegħek s'issa x'fissret għalik f'dawn l-aħħar 61 sija li lkom maqfulin f'dan il-ħabs? Ara jiena isni qabel ma dħalt isni preparajt il-moħħi biex inkun preparata l-kull eventwalità ovvjament ma tistax tobżol x'ħajġri ħafna mill-affarijiet, però jiena qisu f'moħħi tagħmel determinazzjoni. Għaliex inxtaqt isni nittestja l-limitu tiegħi sa fejn għandina sar. Aħna li konna dena hawnhekk u dawk li kienu qed isegwuna fuq l-internet fortunatament dak il-ħin trasmissjoni ma kienx live fuq it-televiżjoni, imma smajna lilek illi tgħid illi din l-avventura jekk xejn ser tiswik għal fatt illi taf inti l-karattru tiegħek sa fejn iwassal. Le xi kultant fil-ħajja tkun għandha dejjem ħaġa l-oħra u jiġi perjodu ħafna affarijiet ħaġa wara l-oħra jkollok ħafna stress, ħafna tensjoni. U tibdejt imma kemm tiflaħ, il-bniedem kemm jiflaħ jaqla ġo fih. U jisni dijek ħadd dik iċ-challenge ngħid imma di alright forsi emozzjonalment ħadd affettwani x'ħaj jiġri wara. Fiżikament ħankun kapaċi nagħmilha. Kien hemm ċertu affarijiet li moħħi beda jgħuden xim sirt naffej ħagġibuna ġifiri. Pero mux faċli li t-prevedi, għax jintan beran prevedibli. Semmi il-familjari, xif fissru għalik il-familjari? Imma jen... Semmejtom kemmel darba, pero fl-istess jinsma jen iktaj, isma ma rix nsemmi t-tifel, ma rix nsemmi il-Manuel, għalix iktar ma nasifijom forsi iktar. Iktar nħosni emozjonata. Pero... Ma nħobx nuri l-emozjoniet tiegħi fuq il-television, għax ma tantx ħanajtek ix-xogħol tiegħi qabel ma kienx hekk li noqgħod nuri ħafna l-emozzjonijiet tiegħi. Sidi li reality show mhux ovvja, ma vera naħseb tħossok iktar fragili emozzjonalment. U rej, isli lek innifsek bħala persuna intelligenti u versatili? Jien idejn nitkellem fuq hekk noqgħod isni qed niftaħar bi għan nifsi mhux dik it-tip ta' persuna. Mhux tiftaħar bi nifsi, int minnet. Le, jina nħobb nżomru hija ġurnata, fis-sens li naħseb li anka it-tip ta' suġġetti li nħobb jien, it-tip ta' xogħlijiet li kelli jien. Però mbagħad neħed dejjaq nir-rutina, allura nħobb nivvinta ħafna affarijiet differenti u dejjem qisni minn dejjem kont involuta f'ħafna affarijiet differenti. X taħseb illi hu? Isu blerija. Dak li qed tara bħalissa x'taħseb li jista' jkun? Jint, ser tifforma parti minn. Mattija, sta. Mattija. Sta mattija. Mattija. Kif jinti? Mubajt. Dal Sander u Svetlana. Min minn daw, fl-opinjoni tiegħek, għandu juhu l-kastik. Għax Sander imkisser mod. U Svet, Sander imkisser fis-sens mod għaliex mod ġenerali għala ħafna kastig u affarijiet minn daw. Svetlana psikologikament nibżal taffetwa u fis-sens mhijiex strong bħalissa emozzjonalment, allura għandi miżin ma nafx fejn ħajja xaqleb. Però jrid ixaqleb għax il-ħin qed jaqbad. Ma nistgħux ikomu aktar norma. Ser tagħżel lil. Jiena nixtieq il-Svetlana ta' għalfejn. Għax nixtieqha toħroġ għax wisq tikkundizzjona ruha minn xejn dak xejn ieħor kif jaħsbu fuqha. Kultant wisq irrida tikberna iktar għax hi omm tittiġġieled iktar mal-ħajja ma tagħtix każ u jiena nixtieqha tkun iktar jaħseb ta' iktar matura. Jien għal dik ir-raġuni li nixtieq li mhux biex tieħu każ dik hemm minni.
Mil-banda l-oħra jekk hi xi ħaġa fiżika, naħseb li Sander għax il-bieraħ bellaħni inta li kell l-istamina li wera. Allura għalhekk għandi d-dilemma, ġifieri jien nixtieq li tkun dak il-mod. L-għażla ser tkun fuq Svetlana, kif qatt inti norma? Jiġifieri jien imma nibżgħaħ waħda ħażin u l-fatt li ħadd affettwa anke l-liberija tagħna. Il-kolf dell-avventura hemm it-tajjeb u hemm il-ħażin. U nixtieqha toħroġ mhux biex jien m'iniex omma, ovvjament ma nistax inkun dak ir-rowl, ma rridx nidher li jnaqisni dak it-tip ta' persuna, ma jien nixtieqha li minn dik toħroġ iktar strong.